Din Roberta, Samuel. Is-sena l-oħra lil Samuel sabulu kanċer u minnu fih beda l-kura. Eżempju lanqas, orajt jisaqsuk isma' ħantuħ il-kimo per każu, għalik, mhux xi ħaġa li tista' tgħid jekk ma tista' tagħmilha tifel mhux se jibqa' miegħek. Ħabba l-marda, Samuel kellha titlaq mix-xogħol. Kont naħdem jiena ġifieri waqaft totalment ħajja tiegħi hija biss għalih. Ix-xewqa tiegħi t-tifel ovvjament li jkun tajjeb u li għaddilu. Nkun nistgħu ngawduh b'saħħtu. I'm in love. You're in love with me? Meta jikber Samuel irid isir ners. Għatlu għalfejn trid issir ners, għalli biex nieħu ssieb it-tfal bħali li huma morda bil-kanser. Grazzi tal-li se ċempel biex tkompli tgħin lil Samuel u lil tfal oħra bħalu. Thank you.